Sa fl-aħħar instab il-famuż Memorandum of Understanding iffirmat bejn il-Gvern Laburista u l-kumpanija Vitals li dwaru kienu konfoffaw qabel biss ħarġet is-sejħa issa wasal għand l-Awditur Ġenerali. Dan meta l-istess awditur kien ilu x-xhur ifittex dan l-MOU. Mhux bis-sibtu, mhux biss ġie moddeli li ma diġà jinsab għand l-Awditur Ġenerali. Qabel daħal għall-laqgħa tal-Kabinet, il-Prim Ministru Robert Abela għalinna li sab dan id-dokument. MOU li l-Awditur Ġenerali ma setax isib u ma natalu fl-ebda ħin qabel issa. Iżda fejn sabu ma qalilniex. Fejn instab? Dak id-dokument ġie mmoddi għand l-Awditur Ġenerali, ejja nħallu lill-Awditur Ġenerali. Ippermettili, ejja inħallu, ejja għamela lill-Awditur Ġenerali dik id-domanda, ejja nħallu lill-Awditur Ġenerali, ejja nħallu lill-Awditur Ġenerali jagħmel xogħlu. Nirringrazzjak. Id-dokument jinsab għand l-Awditur Ġenerali. U jidher li fejn instab dan id-dokument se jibqa' misteru għal biċċa kbira tal-poplu Malti. Kif minn dak li tagħna x'nifhmu l-Prim Ministru stess se jibqa' misteru wkoll il-kontenut ta' dan il-ftehim. U dan se tippubblika ħankun nistgħu naraw? Qiegħed għand l-Awditur Ġenerali, d-deċiżjonijiet li għandu jagħmel l-Awditur Ġenerali dwar dak l-MOU, naturalment jieħodhom Sa l-Awditur tiddeċidi wkoll, ġifieri sa tiddeċidi li Id-dokument. tippubblikaha. Dan huwa Memorandum of Jiena- Understanding li ħoloq ħafna kontroversja. Il-Memorandum of Understanding huwa ftehim li jagħmel il-Gvern tal-Labor. Ftehim li bih fassal pjan biex jingħataw l-isptarijiet tal-Maltin lil kumpanija bl-isem ta' Vitals Healthcare li l-kelliem ewlieni għalija kien ċertu Ram Tumuluri. Tumuluri ma kellu l-ebda tip ta' esperjenza fil-qasam tas-saħħa, madankollu hu kien mexxa lukanda qrib xmara għal xi żmien qabel ma fallija. Iżda minkejja dan kollu il-Gvern Laburista kien determinat li jażel propju lil Vitals għal dan il-kuntratt miljonarju tant li firma ftehim miegħu ġimgħat qabel biss ma ħarġet is-sejħa, kif jikkonferma ir-rapport tal-NAO. Fir-rapport l-Awditur Ġenerali kundanna dan il-ftehim bħala wieħed li qatt ma kellu jsir. Intant sa issa kienu diversi dawk li farfru mir-responsabilità ta' dan il-ftehim, inkluż il-Prim Ministru nnifsu. L-eks Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi permezz ta' Facebook saħaq li hu ma ffirmax dan l-MOU u qatt ma kellu aċċess għalih. Mizzi mar oltrew qal li biex vera jneħħi dubji il-Gvern għandu jippubblika minnu fih dan id-dokument. U Kert Farrugia, l-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, qal li lanqas il-Malta Enterprise m'għandax taqsam ma' dan il-ftehim skandalus. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jikkritika dan id-deal li sewa lil poplu miljuni kbar u issa ingħata raġun mill-Awditur Ġenerali. Fil-qorti hemm ukoll kawża pendenti li kien fetaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Ġenderija biex l-isptarijiet St. Luke's, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jirritornaw lura għand in-nies. Appell li sar ukoll kemm mill-UHM u anke mill-Assoċjazzjoni tat-Tobba.